Il-ġimgħa d-dieħla l-Gżejjer Maltin jilbsu l-libsa tal-Karnival, wieħed mill-akbar avvenimenti kulturali li jittellaw f'dawn il-Gżejjer. Wara l-artistrija, l-kreattività u l-briju hemm ammont sostanzjali ta' dilettanti li ta' kull sena jħolmu biex jallegraw. Id-direttur artistiku tal-Karnival ta' Malta, Jason Bozottil, stqar li kull ma jmur il-Karnival qed jevolvi jikber u jżid fil-kwalità. Il-Karnival matul iż-żmien qed jevolvi ħafna llum il-ġurnata sinna naraw karrijiet illi mhux naqbdu storja ta' tfal u nivvintaw u nagħmlu fuq il-karrijiet. Illum qed nimitaw in-nies prominenti, ġifieri artisti, kantanti, nies tal-medja, ġifieri li daw isibu ruħhom fuq il-Karnival Malti. Ara ċertu endorsements ukoll minn daw il-kantanti u l-artisti fuq is-social media tagħhom fejn jgħidu isma' ħana nkunu fil-Karnival ta' Malta. Dan huwa xi ħaġa kbira lina wkoll, ġifieri fuq il-pjattaforma ta' barra minn Malta din nissemmew ukoll li l-Karnival tagħna qed jikber ukoll f'dak li huwa livell. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula nataw id-dettalji ta' din il-festa minn kuluri, mużika u sfin, il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus spjega li din is-sena 42 kunsill lokali madwar Malta u Għawdex se jittellaw attivitajiet varji għall-Karnival. L-attivitajiet jinkludu sfilati, wirjiet u festi marbuta mal-ikel tradizzjonali tal-Karnival fost oħrajn. Din is-sena nħarġet skema biex wieħed ikun jista' jgħin minn dak li hu finanzi, naturalment il-materjal u dak li hu, u biex taqsam il-materjal kollu ma' Malta kollha mhix daqshekk faċli, imma permezz ta' fondi li l-gvern alloka għal din l-iskema ħafna konsilli lokali madwar Malta qegħdin issa wkoll jorganizzaw l-attivitajiet karnivaleski tagħhom fil-bliet u l-ħula ta' madwarna. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta Ron Zara qal illi se jittellaw avvenimenti tal-ogħla livell u kwalità filwaqt li l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici wera l-fema li l-Karnival qed ikompli jikber bis-saħħa tal-iskubija qawwija bejn diversi entitajiet governattivi, NGOs u volontiera. Din is-sena, il-programm uffiċjali ser jinkludi 18 il-kumpanija ta' sfin kompetittivi, 14 il-karru trionfali, 3 karrijiet tal-kumpaniji, il-kummissjoni tal-karru re, 5 installazzjonijiet u maskerun. Intant tista' segwi kemm il-Karnival ta' Malta kif ukoll dak ta' Għawdex fuq l-istazzjonijiet tal-PBS, TVM u TVM Plus.